Tiffany Pizzar, mudella Maltija ta' 18-il sena. Mudella li għamlita barra minn xtutna. Ir-rebbieħa tas-sitt edizzjoni ta' Britain's Next Top Model. Mandy u Alwyn mit-tim ta' Charabanc kienu Londra isegwu lil Tiffany. Ħalissa qegħdin ġo studio tal-BBC u Tiffany ħatibda rehearsals. Fadalan qas minn 24 sija għas-serata finali. It-tlet finalisti, Joy, Alicia u Tiffany, qed jagħmlu l-aħħar rehearsals. Tagħmel, Tiff. X'qed tagħmel? Qed nagħmlu ħafna training għall-final biex nidraw iktar biex ħossulna iktar komdi. Qed jgħidli biex nidher iktar komda bija nnifsi u biex nżomm rasi drittax għandi bizzju meta nimxi noqtir. Tiffany dejjem il-ġoll il-Malta magħha. L-żewġ finalisti l-oħra sa tittallimhom jitkellmu bil-Malti. Arawna? Il-ġimgħa. Ġimgħa. Il-ġimgħa. Oh, il-ġimgħa, okay. Fuq Charabanc. Fuq Charabanc. Arawna il-ġara fuq Charabanc. Mhux tab xejn li Tiffany jsibuha bħala di Malteser? Malteser. Dam, dejjem Malteser. L-aċċent tagħha ta' Maltija jinnutawh. Tant li saħansitra spiċċaw jiddiskutuh fi programmi tar-radju fl-Ingilterra. L-aċċent tiegħi dew jitkellmu fuq ir-radio mhux ilu. Dew jitkellmu fuq il-programm hekk x'qed jiġri hekk. U qabdu diskussjoni fuqi għax qalu dik għandha aċċent u kulħadd beda jisu jagħmel discussion bejniethom. Lil Tiffany mhux bl-aċċent biss jiftakruha, imma anke bil-vuċi partikolari tagħha. L-aktar ħaġa li kellha kritika fuqha. X'qed jgħidulek fuq il-vuċi, għandek vuċi partikolari. Jaqbdu miegħi ħafna fuq il-vuċi, imma ġietni. Ma nafx ngħid. Imma ifhem ma ddejjaqniex ħafna, ma meta nisma' lil nnifsi ngħid lilhom vera nista' ma' stramp u meta nkun eċċitata jew hekk iżjed u iżjed tirdi. Dawn ir-ritratti ħadhom l-Kuala Lumpur. Dan il-photo shoot Tiffany ma tinsih qatt. Hawnhekk ġalwa tikol frotta tinten 7 pesti. Dik daqs kemm tinten ma jistax daħluha ġol hotels u hemm signs bil-frotta becks fuqha. Għax daqs kemm tinten qiegħda banned minn kull imkien. And it is home to some of the world's best fruits like this, the Duran. The durian. F'Londra niltaqgħu ma' Karina, il-persuna li skoprit lil Tiffany meta kienet għandha biss 13-il sena. Tiffany kienet ħirġa mingħand id-dentist, momma u moħta. Meta? U kbejtna hekk, konna mixjin fit-triq u waqfet din marek fil-karozza f'nofs ta' triq. U għat ma rridix iġmil ta' ġiġt fajlita. U għafti karozza f'nofs ta' triq, kelli karozzi warajja Milner Street it-triqija dak it-tip. U għafti karozza ħalejt il-bibba miftuħa, ħrix niġri. U għalet għax għandi aġenzija u nixtieq kont modella u hekk. U mill-ewwel ma waqafni kbir mbagħad. U minn hemmhekk beda kollox. Ħanaraw ftit lil Tiffany timmudella f'Malta. Din Tiffany sente ilu fil-programm Venere fuq TVM. Ftit wara dan il-programm Tiffany tieħu sem fil-Malta Fashion Awards. F'Mejju ta' din is-sena Tiffany tirbaħ il-Female Model Award. Thank you so much! Innu tajtu li f'dawn il-filmati Tiffany għandha xara twil, kważi f'kollha. U anka meta bdiet l-avventura tagħha fl-Ingilterra, ukoll kellha xara twil. Imma waqt is-sensiela iġeluha taqta' xara. Ituha biss 5 minuti ċans. Jew taqtaw jew. Kelli 5 minuti biex niddeċiedi. Għall-ewwel Tiffany tħossha kera ħafna meta qatawla xara. Jiena bdejt nitkellem bil-Malti mbagħad.
għax ċempit l-larus u għetlu speċta. U ġabu translator għallu li ma jistawx ġibu fuq television. Gura, għal-ħamin update night. Madop. Għax il-Malti. Il-Malti meta tbidlu. Imma meta marret għand il-kumpanija rinomata Models One, għalula li kieku ma qatiet ċara, żgur ma kienux jaċċettawha. Għalt li sowa għamilt. Tajt ċarek. Għalt li kieku kont ġejt b'xarek twil, għalt li most probably ma kontx naħdok. Biex ngħidu kollox, Karina kienet ila tajdilha biex taqta' xara. Kon ninkija ħafna fuq xara imma jiena, konna photoshoot. Li kun nabdilha xar kun ngħidilha ja xikruha. Tasal is-serata finali tal-Britain's Next Top Model. Palissa qegħdin nistennew il-Tiffany dal-waqt ġejja qegħdin il-BBC Studios erġajna ġejna. Il-modelli jaslu kważi sija tard. F'Londra u strajk ta' trasport pubbliku. But I definitely need a coffee or something, but I'm really scared. Now that I'm here, I'm really scared. I was fine before, but now I'm really nervous. Where's Tiffany? She's on her way. They're all on their way. Our car didn't come this morning, but they're coming. Minħabba l-underground. Għadda lejli. Għatfti, tax kontajjena ħafna. Joqrob il-ħin tal-finali. Dan il-kju ta' nies qed jistennew biex jitlu fl-studios tal-BBC. Aħna tkellimna ma' xi Ingliżi li mid-dera qed jissapportjaw lil Tiffany. I just think she's got the least attitude out of all of them, really. So I think she's best all-round performance. I think she's great. Tiffany, are you Maltese? I'm Maltese. La Maltija. Ija. Xawnek. Ija. Kemm ilek tgħix hawnhekk? 4 snin issa. Għal din is-serata ġew ħafna qraba ta' Tiffany. U l-qraba tagħha mhux biss minn Malta. We're all very proud of her, as Malta should be proud of her. Din in-nanna ta' Tiffany. Imma ma tridix ta' nanna. So you're her granny? Nan. I call not granny, I call Nan. I'm Tiffany's Nan. Tajdilna li l-Tiffany se tagħtiha xi ħaġa biex iġġibilha r-risq. Żarbuna żgħira. And inside is a little tiny shoe, black with all I don't know if it's gold or silver on it, and it hangs with a gold ribbon. It's something for good luck. Ovvjament Karina għawlu kol. Ġitata, qabel ma ħriġ diħla u ħirġa toilet. Spera m'għandix lipsik fuq snini. Taħseb li ħadd induna Tiffany fejn qiegħda. Iżni l-Big Bird għall-ħares li żgur li ħadd induna, indicator bħal da. Din oħ Tiffany, Joanna. I'd like to wish her good luck, obviously. I really think she deserves to win. She's got the potential to become a top model. She's got everything that she needs if her family believes in her and her friends support her. Dawn missieru għom Tiffany, Pierre u Jill. She's my daughter, what can I say? She's got a very nice personality, she's very friendly, and you know, she really appreciates where she is now and the support that everyone has given her. Pierre, missiera jgħidilna li huma tantx kien jinteressaħ mill-modellar qabel daħlet fih Tiffany. Ma tantx kont interessar ruħi fil-moda, ma mindu daħlet Tiffany iwa follow jajta. Imma kif ħadha l-papa? Meta Tiffany kellha tippoża bla ħwej. Ma kienx qed tħares forward għalija, kienet ġifieri anke għalfi dad, għalfi tilassa ibni tila qed hemmhekk tila aħna rridu nagħmlu bħal modelli għodu serinek, allura ma tmux timmodellaw. U l-boyfriend ta' Tiffany kif ħada? Ma fetwatni xejn, ma tagħmilx differenza. Ejja, ġifieri ma ddejjaqniex lili. Jiena ħobb nikxef ukoll, ġifieri. Lil-boyfriend ta' Tiffany, Jeremy, tiftakruh fil-programm Deal or No Deal. Tiffany kienet fuq is-sufan dakinhar. Imma ma tantx ġabitlu risq għax rebaħ biss 20 euro. Jew 10 cents. Imma Jeremy xorta ra kif għamel biex ħallas il-vjaġġ ta' Tiffany għall-ewwel audition tal-British Next Top Model. Dan il-vjaġġ kien ir-regal tiegħu għat-18 il-birthday ta' Tiffany. Dak supportive ħafna, ħafna, ħafna. Ħallaslek biex titla'? Ija x'kelli l-18th birthday u ma kontx naħdem, ma kellix flus biex nitla'. U għal-regal tiegħi tallan il-Londra u biex immur l-auditions. Ġifiri minnajru ma stax titħol. Imma Jeremy jer xi ftit meta jara li Tiffany tippoża ma' modelli rġiel. Le minni xajjur laqqa xejn. Importanti li ma tkunx. Tkun ajjur, jekk tkun ajjur.
Ma naħsibx li konna ħafna ħajja fl-imkien, ġiviri ma daw il-male models u għek, imma li ma d-dajaqnix, għax naf li tħobni, jenu ħobba, u daqsek u ħabi fl-imkien, ġiviri. Tibda s-serata finali tal-Britain's Next Top Model. New look and I'm going to give it my all to become Britain's Next Top Model. Ladies and gentlemen, it's the live final of Britain's Next Top Model. Fil-programm li Tiffany sejħula Miss Malta. The Maltese girl has arrived! Malta mhux biss tissemma imma tidher ukoll fil-features li għamlu dwar Tiffany. Mal-lejla, mhux il-ġurija se tagħżel ir-rebieħa, imma n-nies fl-Ingilterra bit-televoting. So these are the numbers that you need to call. L-Ingliżi jivvutaw. Good luck, girls. 5, 4, 3, 2, 1. Tirbaħ Tiffany, it-tfajla Maltija ssir il-Britain's Next Top Model. The winner of Britain's Next Top Model 2010, Tiffany, ladies and gentlemen. Olwin u Mendi jistennew lil Tiffany taħt il-palk. Sa dan it-tant, jaslu ż-żewġ finalisti l-oħra. And I'm really happy for her. I honestly am. Malta, you should be very proud of Tiffany. Well done. She did very well tonight. Tasal Tiffany. Qasset nemmen. Vera qasset nemmen. Nixtieq ngħid thank you lil kulħadd u l-familja kollha u kulħadd li votali u kulħadd minn kellu xi ħaġa x'jaqsam. Bdejt nipprepara x'sa ngħid biex ngħid thank you xorta u hekk bdejt ngħid ġo moħħi x'sa naqbad ngħid. Hekk bdejt ngħid u bdejt ngħid li nnifsi tajjeb jekk niġġittielet, hekk bdejt ngħid. U Vera minn Maltin ovvjament ukoll u thank you lil kulħadd ta' Vera thank you. Vera kelli ħafna support u napprezza ħafna. Għadkom għastafu kem napprezza dak il-support kollu.